Kull meta tidħol f'karozza ftakar li għandek responsabilta kbira. Din hija l-karba ta' Lucien Likari, Tara Malu Likari, it-tfajla li f'Lulju ta' sentejn ilu ħasdet lil Malta bil-mewt traġika tagħha. Tara Malu kienet tgħix id-Danimarka u ġiet Malta l-btala biex iżżur lill-qrabata. Il-karozza li kienet fiha fl-aħħar vjaġġ ta' ħajjita kienet qed tinstaq minn ħuwa ta' 23 sena. Tara saħqet li l-mewt traġika tal-iżgħar tifla fil-familja bidlet il-ħajja tagħha u ta' qrabata mill-lejl għan-nar. L-ewwel reazzjoni dejjem tkun ta' xokk u ma tkunx trid temmen. Iż-żmien trid tieħu żmien biex tassimila dak li ġara. Aħna bħala familja, tifla kienet iż-żgħira u kienet qisu il-glu li taqgħadna kollha flimkien, allura għal ftit żmien konna naqra mitlufin. Madankollu huma ddeċidew li kif kienet taqgħadhom matul ħajjita tagħmel l-istess wara mewta u naqdu flimkien biex waqfu fondazzjoni li qed taħdem biex tqajjem kuxjenza dwar il-perikli fit-toroq. L-istorja ta' Tara Malu u oħrajn li ħajjithom insterqu fit-toroq Maltin kienu mfakkra waqt ċelebrazzjoni f'Tinje Point, hekk kif Malta naqdet ma' bosta pajjiżi li fit-tielet ta' Novembru ifakru l-vittmi fit-toroq. Tkellimna mal-konsulent tas-Saħħa Pubblika Dr. Karen Vincenti. Hawnhekk inġabru numru ta' NGOs flimkien mal-Laqda Dinja tas-Saħħa u l-Ministeru għas-Saħħa, il-Health Promotion Department, speċjalment. Għandna Doctors for Road Safety, il-Malta Medical Students Association, l-Aġenzija Żgħażagħ u numru ta' NGOs anke li ġew minn barra speċifikament għal dawn l-events. Preżenti kien hemm bosta qraba ta' vittmi li tilfu ħajjithom f'inċidenti stradali u għalkemm fuq wiċċhom spikkat id-dieqa li ġġib magħha l-mewt kienu determinati li waslu messaġġ wieħed. Jekk aħna nistgħu naħdmu ma' żgħażagħ biex jindunaw li responsabilità tibda magħhom ma' deċiżjonijiet li jieħdu ma' li jitlu fil-karozza, kull deċiżjoni li jieħdu tista' tagħmel differenza bejn ħajja u mewt mhux tagħhom biss imma tal-familji li jiġu affettwati, għall-inqas ngħidu li Tara, li Matthew, li Brian, Joanne ma tilfux ħajjithom għal xejn. Għall-inqas nagħmlu differenza forsi ħadd ieħor ma jitlifx ħajtu, ma jkunx hemm dak l-ġieħ.